Hello lil kulħadd nilqakom għal-lesson oħra. Din il-lesson tkompli mal-lesson li għamilna fuq percentages fejn urejtkom xi jfissru percentages u kif naħdmuhom u hawnhekk ħan nipprattikaw ftit biktar numri differenti. Mela hawnhekk ara l-ewwel eżempju rridu nsibu 20% of 50. Mela l-ewwel ħaġa li nagħmlu hija li 20% nikdbuha bħala fraction, jiġifieri dik 20% tfisser 20 out of 100. Mela hemmhekk it-20% ktibtu bħala fraction. Imbagħad flok il-kelma of ħanikdbu times u il-50 ħanamluh 50 all over 1. Mela hemmhekk hemm ktibt daqsxejn is-somma b'mod li nkun nista' naħdem. Issa li nagħmlu biex insibu 20% of 50 huwa dan. Irridu inċekknu il-fractions kemm nistgħu, jiġifieri ħanamlu simplify, ħanamlu division b'numri li jidħlu f'dawk il-fractions li għandek hawnhekk. Mela nistgħu nibdew bi-20 u bil-100. It-20 u l-100 qegħdin it-tnejn fit-table tat-10. Jiġifieri nista' naqta' iż-0 u nkun qed nagħmel division by 10, division by 10 fuq. U isfel importanti meta ħanamlu division dejjem naqbdu par ta' numri li jkunu wieħed fin-numerator fuq u l-ieħor fid-denominator isfel. Mela hawnhekk division by 10 it-20 ħajjiġi 2 u l-100 ħajjiġi 10 għalhekk naqtaw iż-0 sax inkunu qegħdin nagħmlu division by 10. Nistgħu nċekknu wkoll it-2 mat-10 bit-table tat-2. Għaliex it-2 u 10 jidħlu fit-table tat-2 ukoll. Nagħmlu 2 division 2, 1 u 10 division 2 li jiġi 2 4 6 8 10 jiġi 5. Issa hawnhekk f'dil-biċċa m'għandix iktar x'inċekken però għaw isfel jiena rridu li jiġi 1. Mela ħanħarsu lejn in-numru li baqali hawnhekk ara għandi l-50, issa il-5 u il-50 jidħlu tnejn li huma fit-table tal-5. Mela ħanċekken bil-5 hekk tfisser dik. Jiġifieri 5 division 5 ħajidħol darba 5. U 50 division 5 dak se jidħol 10 darbit jekk tagħmel it-table tal-5 sal-50, 50 division by 5 dak se jiġi 10. Issa daw ġewwannijiet taraw m'għandix iktar x'inċekken mela kull ma nagħmel ta' fuq times xulxin 1 times 10 illi tiġi 10. U isfel qiegħed 1 mela nista' ma nikdbux. Mela 20% of 50 huwa 10. Dak ifisser li jekk inti ħatixtri oġġett li jiswa 50 euro pereżempju u ħajifrankawlek 20%, dak ifisser li inti se tifranka 10 euro. Naddu għal eżempju ieħor mela hawnhekk għandna 30% of 200. Nikteb it-30% bħala fraction 30 all over 100, flok of niktbu times u għandna 200 all over 1. Mela nista' nibda billi jara fejn ikun hawn iż-zeros dejjem dawk jidħlu fit-table tat-10. Jiġifieri 30 u l-100 jidħlu fit-table tat-10. 30 division by 10 ħajjiġi 3 u 100 division by 10 ħajjiġi 10. Issa it-3 u it-10 m'hemmx numru ieħor li jidħol fihom ma nistax inċekkinhom iktar, però it-10 u it-200 tara da qiegħed wieħed isfel u wieħed qiegħed fuq nista' nċekkinhom ma' xulxin. Bit-table tat-10 nerġa' ara it-200 jidħol fit-10 u it-10 ovvjament 10 division 10 jiġi 1 u 200 division by 10 ħajjiġi 20. Issa li rridu noqogħdu attenti li dan in-numru wara ma ġiex 1 imma ma jimpurtax għaliex dak issa nagħmlu times ma' 20 ta' fuq nagħmilhom times xulxin. Mela 3 times 20 li tiġi 60 u isfel għandi 1 times 1 mela dik ok nista' ma niktibix. Jiġifieri 30% of 200 jiġi 60. Ħanamlu eżempju ieħor. Mela hawnhekk għandna 75% of 80. Passoltu niktbu is-75% 75 all over 100
of niktiba times u 80 all over 1. Issa, nista' nċekken mill-ewwel l-80 mal-100 bit-table ta' 10 tistgħu tagħmluha. Li ħanagħmel jien forsi nħaffu ftit ix-xogħol iktar, ħanċekken is-75 u l-100 bit-table ta' 25 biex infakkarkom it-table ta' 25 għandek 25, 50, 75, 100 tibqa' sejra. Imma aħna għandna bżonn għas-75 u għal-100. Mela 25 fis-75 jidħol 3 darbiet u 25 fil-100 jidħol 4 darbiet. Mela dak jiġi 3 u l-100 jiġi 4. Hemmhekk ara ċekkint in-numri ħafna iktar sempliċi milli kieku ħallejthom 75 u 100. Issa it-3 u l-4 ma jistgħux jiċċekknu iktar, però nistgħu nċekknu il-4 u l-80 bit-table tat-2 jew inkella tal-4 dejjem pruvaw għażlu l-ikbar numru li jidħol fihom, l-ikbar factor tagħhom, in-numru li jidħol fihom ngħidulu factor. Mela 4 huwa factor kemm tal-4 u kemm tal-80 nista' nagħmel division by 4. 4 division by 4 tiġi 1 u 80 division by 4 illi tiġi 20. Issa ma nistax inċekken iktar araw isfel ġew 2-1 mela hemmhekk dak jurik li ma tistax iċċekken iktar. U hawnhekk ħanagħmel ta' fuq times xulxin 3 times 20 illi tiġi 60. Dak ifisser illi 75% of 80 huwa 60 mela jekk inti xtrajt oġġett jiswa 80 euro imma ħajfrankawlek 75%, hemmhekk ħatifranka 60 euro dik li tfisser. Mela, id-D għandna 15% of 80 nagħmlu 15 all over 100 times 80 all over 1. Issa il-15 u l-100 nista' nċekkinhom bit-table tal-5 għaliex dak huwa l-ikbar factor li jidħol fihom, mela nagħmel 5, 10, 15 li jidħol 3 u 5 fil-100 għandek 5 fit-10 jidħol 2 u għandek dak iż-0 mela jidħol 20. Issa it-3 u 20 ma jiċċekknux iktar mela ħanara nista' xinċekken it-20 mal-80. Iva nista' kemm bit-table ta' 10 jew bit-table ta' 2 jew bit-table ta' 20 stess għax 20, 40 ara qisha table ta' 2, 2, 4, 6 mela 60, 80 nibqa' sejra hekk dik hija table ta' 20. Mela 20 fi 20 jidħol darba u 20 fl-80 jidħol 4 darbiet. Hemmhekk ma nistax inċekken iktar issa ta' isfel ġewwan mela kemm nagħmel 3 times 4 illi tiġi 12. 1 times 1 tibqa' 1 allura dik m'hemmx għalfejn niktibha. Mela 15% of 80 tiġi 12. Hawnhekk rajna daqsxejn kif naħdmu bil-percentages, fil-lesson li jmiss ħanaħdmu daqsxejn problems illi jinvolvu l-percentages. Thank you.